Il-proċeduri tal-qorti brabta mal-mandat ta' arrest Ewropew maħruġ kontra Marija Efimova, l-eks impjegata tal-Bank Pilatus, ġew differiti sine die, jiġifieri mod indefinit. Efimova hija mixlija bi sperġur, jiġifieri li ħadet ġurament fals u gidbet dwar l-istorja Igrand. Efimova hija akkużata wkoll li kisret il-kundizzjonijiet tal-libertà proviżorja imposti fuqha fl-2016 wara li din ħarbet mill-pajjiż. Ma' Efimova hemm akkużat ukoll bi sperġur Jonathan Ferris. 3 irġieli li jaħdmu f'bar f'San Pawl il-Baħar weħlu bejniethom madwar 8 snin ħabs u wara ser jinbagħtu lura f'pajjiżhom wara li nstabu ħatja li sawtu Afrikan. Il-każ imur lura għal sentejn ilu meta Bulgaru ta' 33 sena, Ukren ta' 31 sena u Serb ta' 26 sena sawtu lil dan ir-raġel, mhux minħabba razza tiegħu iżda fuq kwistjoni ta' tfajla. Il-vittma qal li wieħed mill-akkużati sabtu mal-ħajt. Qal li l-akkużati tefgħu il-barra mill-istabbiliment u wieħed minnhom darbu b'sikkina waqt li wieħed minnhom qabdu minn għonqu.